Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fl-aħħar jiem il-Kabinett tal-Ministri approva żewġ skemi maħsuba biex jgħinu n-negozji jagħmlu l-qalba lejn l-enerġija rinnovabbli u s-sostenibilità. Dr. Abela kien qed jitkellem waqt it-tnedija ta' programm ta' ċelebrazzjonijiet li jmarkaw il-175 anniversarju mit-twaqqif tal-Kamra tal-Kummerċ. Il-Prim Ministru qal li din is-sena il-Gvern se jintroduċi proposta leġislattiva għal dritt bażiku ta' kont tal-bank għas-self-employed u negozji kif ġie imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta flimkien. Dr. Abela qal il-Gvern irid iħares lejn sistemi biex tinqata' il-burokrazija sabiex jiġu iffaċilitati l-investiment u l-kummerċ. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-fiduċja li qed juru n-negozji minkejja żminijiet ta' sfidi internazzjonali. B'mod konsistenti wkoll il-messaġġ illi tibatu li jkun u reġa' ngħadda aktar kmieni llum waqt id-diskorsi tal-lum ħalluna naħdmu, offrulna serħan il-moħħ, għatuna a level playing field, imbagħad ħallu fidejna biex nattiraw l-investiment u nibqgħu noħolqu x-xogħol u l-ġid għal dan il-pajjiż. Ir-risposta tiegħi għal dan kollu dejjem tkun illi għandkom serħan il-moħħ sħiħ ta' gvern li se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet kollha illi huma meħtieġa biex nibqgħu mmexxu il-pajjiż il quddiem u biex nibqgħu noħolqu l-aqwa ambjent li fih tistgħu tibqgħu tkomplu tikbru, tkabbru l-operat tagħkom, iżidu l-investiment u naturalment tħaddmu iktar nies u toffrulhom kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar. Dr. Abela spjega li mhix ix-xogħol fuq sistema li tiffaċilita l-proċessi tad-diligenza dovuta filwaqt li jibqgħu robusti u b'saħħithom. Mhix ix-xogħol ukoll għal sistema li tiffaċilita l-proċessi ta' due diligence li fil-waqt li iva naturalment iridu jibqgħu robusti, però anke d-dipartimenti tal-gvern iridu jitkellmu aħjar bejniethom li jkollhom allura sistemi li jikkomunikaw flimkien f'sinerġija u qed naraw ukoll li s-sena d-dieħla jibda jkollna l-ewwel riżultati konkreti bbażati fuq konsultazzjoni magħkom u ma' msieħba oħrajn. Dr. Abela iddeskriva lil kamra tal-Kummerċ bħala sieħeb strateġiku importanti u rrimarka li l-membri tal-Kamra jersqu l-quddiem bidejat u proposti li jikkontribwixxu għat tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru tasserħan il-moħħ li l-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla u jagħti ċ-ċertezza u l-istabilta biex pajjiżna jibqa' jkollna l-aqwa ambjent li fih jibqgħu jikbru n-negozji waqt li s-settur tax-xogħol ikompli jissaħħaħ. Dan qiegħed isir meta pajjiżna qiegħed jiffoka fuq prijoritajiet ġodda fosthom l-ambjent u l-qalba diġitali. Dr. Abela qal li l-Gvern irid jagħmel bidliet ġodda fosthom l-ekonomija ta' pajjiżna issir aktar diġitali u ma jkollix impatt negattiv fuq il-klima. Fl-istess waqt il-Gvern se jibqa' jagħti sosten qawwi fejn meħtieġ. L-istabbilità fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels flimkien ma' derogi li rnexxielna niksbu fuq livell Ewropew biex il-konsum tal-elettriku ikun wieħed garantit fissru serħan il-moħħ u hija il-kriterju l-iktar importanti għan-negozju is-serħan il-moħħ biex partikolarment dak li huma involuti fl-esportazzjoni u fil-manifattura li huma dipendenti fuq il-konsum elettriku għall-operat tagħhom dik l-istabilità u sostenibilità se nibqgħu niggarantuha u għalhekk li meta jkun hemm min jipprova idaħħal id-dubju dwar is-sostenibilità dak li nwieġeb huwa mod ċar ħafna. L-unika politika li mhijiex sostenibbli hija dik tal-awsterità. Il-Prim Ministru Robert Abela irrefera għal programmi operattivi marbutin mal-fondi Ewropej li ammontaw għal 2.2 biljun euro li nnegozja il-Gvern u li tħabbru nhar it-tnejn li għadda u wassostna li l-Gvern se jibqa' jinvesti fl-infrastruttura diġitali u fis-settur edukattiv filwaqt li jkompli jaqta' l-burokrazija biex ikompli jiġi iffaċilitat l-investiment u l-kummerċ. Il-Prim Ministru awgura lill kamra tal-Kummerċ li dalwaqt se tgħaddi minn proċess ta' għażla ta' tmexxija ġdida u qal li huwa ħerqan li flimkien mal-Gvern jibqa' ikollha interess komuni favur Malta u Għawdex. Bħala Gvern se tibqgħu issibuna ta' spalla magħkom dik is-spalla li tagħti ċ-ċertezza u l-istabbilità biex ikompli jinħoloq il-ġid li bih nibqgħu insostnu lil Malta pajjiż li qudiemu għandu futur sabiħ ħafna.